Bħalissa fl-Akkademja tal-Korpi Dixxiplinati u fl-Iskola ta' Taħriġ tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar 129 rekluta jinsabu għaddejjin b'taħriġ intensiv sabiex fil-ġimgħat li ġejjin jiggradwaw u jibdew jagħmlu parti mal-kumplament tal-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Il-ġimgħa filgħodu taħt xemx taqli l-ankri dawn ir-rekluti flimkien mal-uffiċjali tat-taħriġ tagħhom ingħaqdu kollha fl-istazzjon tat-Tifi tan-Nar ta' Ħalfar għal żjara mill-Ministru tal-Intern Michael Farrugia. Dorothy Sammut li hija waħda mill-ewwel 3 rekluti nisa li qatt kellu dan id-dipartiment spjegat kif dawn l-aħħar ġimgħat offrew diversi sfidi iżda tinsab ħerqana sabiex tlesti r-reklutaġġ u tibda sservi lis-soċjetà Maltija. Hija challenge kbira, dejjem kienet ix-xewqa tiegħi u looking forward biex inkun stazzjonata fid-dipartiment u nkun hemmhekk biex ngħin in-nies. Ryan Church, rekluta ieħor ġdid għalilna li dan ix-xogħol jinvolvi dedikazzjoni kbira u sostna li nħabbtu għal dan ix-xogħol nibtet mis-snin li huwa qatta bħala volontier. Kont għamilt żmien ukoll volontier jiena u dejjem qajt ninġibet li dan it-tip ta' xogħol. Li tgħin in-nies hija ħafna sabiħa, jiġifieri dik il-ħaġa li tmur u tgħin in-nies. Apparti minn hekk għandek xogħol avventurus u dejjem hija tinserta xi ħaġa ġdida u m'għandek l-ebda biċċa xogħol li hija l-istess, dejjem għandek xogħol ġdid. Id-Direttur tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Bsajla li waqgħet li żokortu f'dan id-dipartiment saħaq li sabiex persuna taħdem mal-Protezzjoni Ċivili għandha tħaddan diversi valuri li jgħinuh jaqdi dmiru bl-aħjar mod possibbli. Jien nemmen li biex tkun firefighter tajjeb irid ikollok 3 valuri, il-valur tal-familja, il-valur tal-imħabba u iktar l-altruiżmu. Jekk inti m'intix iddedikat illi tidħol għax-xogħol mhux għall paga, hija vokazzjoni, tidħol għax-xogħol biex tgħin lill-bniedem li lanqas biss tafu, allura da xogħol ma jgħodx għalik. Huwa importanti illi inti tkun altruist biex tirnexxi bħala firefighter. Preżenti għall-attività kien hemm ukoll il-Ministru tal-Intern Michael Farrugia li fakkar kemm huwa importanti x-xogħol tal-Protezzjoni Ċivili għas-soċjetà Maltija. Dr. Farrugia saħaq li l-għan tal-Gvern huwa li jsaħħaħ dan id-dipartiment biex ikun jista' jkompli jaqdi dmiru bl-aħjar mod possibbli lis-soċjetà Maltija u jekk ikun hemm il-bżonn iwieġeb ukoll fuq inċidenti kbar li jkunu qed iseħħu f'pajjiżi oħra Ewropej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.